Testing one.
L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu ħtijietna għax aħna nafu li midjunin ma' Alla. U hekk nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tiegħi, l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marja dejjem l-anġelu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija l-moli. Li ħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Christ.
excelsis Deo. nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema biex aħna il-merħla ċkejkna tiegħek naslu
fejn daħal qabilna ir-raj qawwi tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu u Barnaba minn Perġe baqgħu sejrin sa ma waslu f'Antjokja ta' Pisidja. F'jum is-Sibt daħlu fis-sinagoga u qagħdu bil-qiegħda. U meta xterdet il-ġemgħa tas-sinagoga, ħafna kemm il-Lut u kemm il-proseliti twajba marru ma' Pawlu u ma' Barnaba. U dawn ħeġġewhom biex jibqgħu fil-grazzja ta' Alla. Is-Sibt ta' wara tista' tgħid il-belt kollha nġabret biex tisma' l-kelma tal-mulej. Il-Lut, meta raw il-folol, imtlew blejra u bdew imeru lil Pawlu jgħidulu. Imma Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu: hekk kien meħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel, billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem. Aħna se nduru fuq il-pagani. Għax hekk ordnalna l-mulej, jien għamiltek dawl tal-ġnux biex twassal is-salvazzjoni sat-truf fl-art. Il-pagani, meta semgħu dan, bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej, u daw kollha li kienu magħżula l-ħajja ta' dejjem emnu. Hekk, il-kelma tal-mulej baqgħet tixteret mal-art kollha. Imma l-Lut xewxu n-nisa twajba u magħrufa u wkoll il-kbarat tal-belt u qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u keċċewhom il-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trab minn riġlejhom u marru Ikonju. Iżda d-dixxipli imtlew bil-ferħ u bl-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej. It-tieni qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. Jiena Ġwanni ħarist u ara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribu, minn kull poplu u lsien.
weqfin qudiem it-tron u qudiem il-ħaruf, lebsin il-bisi twal bojot u bil-frijej tal-palm fidejhom. U wieħed mix-xjuħ qalli, dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u li l-bisi tagħhom ħasluhom u bajduhom fid-dem tal-ħaruf. Għalhekk jinsabu quddiem it-tron ta' Alla, lejl u nar jaqduh fit-tempju tiegħu, u dak li qiegħed fuq it-tron joħodhom jamru taħt il-kenn tiegħu. Ma jbatux aktar ġuħ, anqas aċċ ma jagħmel bihom aktar, ix-xemx ma taħkimhomx u anqas ebda homa, la darba il-ħaruf li hemm fin-nofs it-tron ikun ir-raj tagħhom, u hu jwassalhom ħdejn l-ilmijiet tal-ejjun tal-ħajja, u Alla jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Il-kelma tal-Muli. Jiena ir-rajt tajjeb, jgħid il-Mulej, jiena nara fin-naġġ tiegħi u n-naġġ tiegħi jarfu lili. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li tahom li huwa akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier. Jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-Mulej. Jersqu dawk li se jkunu ordnati djakni. Osmar Baldacchino mill-parroċċa ta' San Nikola s-Siġġiewi. Hawn jien. David Borch mill-parroċċa tal-Madonna tal-Grazzja ħażabbar. Hawn jien. Christopher Buġejja mill-parroċċa ta' San Pawl ir-Rabat. Hawn jien. Jonathan De Battista mill-parroċċa ta' Marija Annunzjata ħal-Tarxin. Hawn jien. Anthony Paċ mill-parroċċa tal-Konverżjoni ta' San Pawl ħal-Safi. Hawn jien.
Missier, omna l-Knisja mqazza titlob li inti tordna lil dawn ħutna għal-Ministeru tad-Djakonat. Taf jistħoq ilhomx Jiena nixed li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom u minn dak kollu nstab li huma jistħoq ilhom l-ordinazzjoni. bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni ta' djakonat. Inroddu ħajr lil Alla. Natuhom ċabċiba. Intom ċabċabtu bil-qalb. Imma għaliex aħna qegħdin nilqgħu rigal kbir li qed jagħtina l-Mulej. 5 irġiel, uħud iżgħar mill-oħrajn, mhux hekk Tom. Li qed jagħtu ħajjithom b'servizz totali lill-Alla. Li jridu jitlu fl-avventura li jkunu rajja tal-poplu għaddis tal-Mulej. U l-Knisja imnebħa mill-Ispirtu Santu tintroduċikom eżis u liedi u ħuti fl-ewwel grad tal-ordni sagri billa tatikom il-qawwa u l-profezija tas-servizz. Illum tordnakom għal-qadi, ad ministerium. Il-qudiem jagħtikom il-grazzja l-Mulej li tkunu ordinati għas-saċerdozju, ad saċerdozju. Imma l-ewwel bieb, anzi l-bieb għall-ordni sagri li hu ta' 3 gradi u għal-qadi. U dan il-bieb ma jingħalaqx. Din it-tarġa ma titteħiġ. Isejħilkom fejn isejħilkom il-Mulej il-qudiem kemm bl-obbedjenza lejn l-isqof tagħkom u s-suċċessuri tiegħu jew inkella b'obbedjenza lejn il-Papa, ir-Raj Suprem, intom tibqgħu għaddejja. Jekk bil-Latin għaddej huwa minister jew servus, bil-Griek huwa diakonos jew doulos. Intom qed tiġu ordati djakni u l-isem ta' djakonati fisser il-qadi li tkun għaddej. Għaddej fl-Ispirtu ta' Ġesu li jagħti ħajtu għalina u għaliex jagħti ħajtu jista' jsejħilna bir-raġun in-naċ tiegħu. In-naċ tiegħi. U n-naċ li aħna naqdu il-poplu ta' Alla mhuwiex tagħna, huwa ta' Ġesu. Aħna affdati lill-poplu biex il-poplu jkollu għaddejja. Ixxammar il-kmiem u tinżel għall-kubtejk taħsel ir-riġlejn. Tmittonqok biex terfa' fuq spallejk in-naġa l-mitlufa. Bħalma rid ifisser David din il-pittura sabiħa. Impressjonani l-fatt David li inti l-Ġesu għamiltu bil-kuruna tax-xewk.
ma għamiltux bil-kuruna tad-deb u diamanti u l-ħaġar prezzjuż. Għax il-glorja ta' Ġesu hija d-batija tiegħu li permezz tagħha jagħti ħajtu għalina. Aħna mixtrija bi prezz għoli li huwa d-demm ta' Ġesu. U meta jgħid in-naċ tiegħi għaliex konna mitlufa u sabna, konna l-sira u fdina ħalla salina bid-demm tiegħu. Il-prezz tal-fidwa tagħna li jfisser il-ħelsien mill-iskjavitu minn kull skjavitu huwa d-demm ta' Ġesu. Intom issiru għaddejja tal-popli tinsewx li tibqgħu naċ mhux b'dabat, naċ. U Ġesu naċ ta' Ġesu mhux tal-isqof, għax inkella kull meta nkellim joqgħdu jgħidu li Imma meta jitkellem fuq in-naċ tiegħu Ġesu jgħid hekk, in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Jiena narafhom jimxu warajja. Jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. B'xi mod f'dawn l-erba' verbi hemm żewġ atteġġjamenti li jixtieq minna l-mulej u żewġ wediet solenni. Għaliex Alla ma jitlob xejn minna jekk ma jkunx ikkonfermat minn weda solenni. U qed jgħidilna jisimgħu leħni, jimxu warajja. Imma jgħidilna wkoll jiena narafhom, jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Mela l-ewwel ħaġa li għandu jagħmel id-djaknu kull għaddej tal-mulej, kull nisrani, imma b'mod speċjali aħna li qudiem il-poplu nagħtu ħajjitna lil Alla. Qabel niftħu ħalqna, iridu niftħu widnejna. Qabel nitkellmu f'isem il-mulej llum qed tingħata lilkom il-qawwa li tippritkaw f'ismu. L-Vanġelu tħabbruh wara li tkunu għextuh. Imma qabel dan kollu il-mulej jitlob minna li niftħu widnejna u nisimgħu leħnu. Li fina isseħ il-kelma qawwija tal-missier fuq ibnu fuq il-muntanja qaddisa. Dan hu ibni l-Għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Li aħna nisimgħu leħen il-mulej hija l-ewwel sejħa fundamentali. U aħna nafu għaliex il-lingwa tagħna tgħinna li min jisma' jobdi. Min jaf kemm il-darba ommijietna qalulna isma' minni ibni, tkun xiblaħ, isma' minni. U ma kienx biss li jiena nisma' il-leħen ta' ommi, imma li nobdija, isma' minni. U meta tisma' l-leħen tal-mulej, mhux biss perċezzjoni awditiva li tisma' imma hija kwistjoni tal-qalb li inti tobdi minkejja d-djufija u l-miżerja tagħna. Jiena narafhom li jarafna Ġesu anke hawnhekk mhux biss perċezzjoni fiżika, il-mulej jara kollox u kull imkien. Imma l-mulej jagħti wegħdkom li jidħol f'intimità magħkom bħalma diġà għamel fis-sejħat li għamlilkom, fit-talb tagħkom.
qed jitlobkom tħalluh iħobbkom. Qed jitlobkom tħalluh jarafkom. Għaliex intom tħadnu iċ-ċelibat għas-Salt Natalla llum. M'intomx qed tagħżlu ħajja mingħajr imħabba. M'intomx qed tagħżlu kundanna stupida u bela għas-solitudni, sterili u vojta. Imma tiftħu l-qalb tagħkom għal kulħadd, kullimkien u fuq kollox għall-imħabba tal-mulej. Li ħerqan li jarafkom bħala l-qaddejja tiegħu. Fejn inkun jien hemm ikun il-qaddej tiegħi. U l-intimità tagħkom miegħu tikkonferma din il-kelma li qal meta tkellem fuq il-qamħa tal-qamħ li ma tibqax weħeda imma taqa' fl-art tmut u tagħmel ħafna frott. Fejn inkun jien hemm ikun il-qaddej tiegħi. Mela inti tkun miegħu, ħallih ikun miegħek, taħrablux. Tipprovax tevitah bl-aljenazzjonijiet ta' din id-dinja, bil-fruwat ta' din id-dinja. Imxi warajh. Għaliex veru li l-mulej qiegħed iwiegħed li jkun hemm fejn tkun inti, imma jixtieqek ukoll tkun hemm fejn ikun hu. Imxi warajh. Imxi warajh. Din hija l-kelma li Ġesu jgħidha lil Pietru, jgħidha lil kull appostu qed jgħidha lilkom ukoll. Jgħidha lil kull wieħed waħda minna. Bħalma jgħidha lil ġenituri tagħkom. U b'mod speċjali llum lill-ommijiet jimxu warajh. Jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem l-aħwa. Jiena nilqakom bħala kjeriċi inkardinati fl-Arċidjoċesi tagħna ta' Malta. Imma intom qed titlu f'serje ta' kjeriċi li għamlu nur lill-Evanġelju ta' Kristu. Orrajt, anke fl-isbaħ ġisem ikunu hemm xi jazzalaw u xi tebalem ma niċħaġġ. Imma llum nilqakom f'serje ta' persuni matul is-sekli li fiskiet mingħajr ħafna kjas ta' ħajjithom il-mulej. Kunu ta' glorja lil poplu ta' Alla fil-qadi tagħkom. Tippretendux li tafu kollox, għamlu li pjaċir. Għax anke nkella meta nkellimkom għastatuni ċans niftaħ ħalqi. Naf. Tippretendux meta tisemgħu il-ħutna l-insara li jintom għandkom bil-fors l-aħħar kelma. Għad tużaw it-talim tal-Knisja bħala ġebel biex tgarawh lil minu dajjef. Għad. Kull meta tiltoqgħu ma' xi ħadd tu minu qisu li qed tinżel anke jekk ma tinżilx fiżikament, qed tinżel għall-kubtejk biex taħsel saqajn id-dixxipli. Bħalma għamil Ġesu, bħalma għamilt jien hekk għamlu intom il-xulxin. Illum il-Knisja qiegħda tallimkom li jekk ma tkunux għaddejja ma tistgħux tkunu evanġelisti. Jekk ma tkunux għaddejja ma tistgħux tkunu rajja. Jekk ma tkunux għaddejja il-kelma ta' Alla fuq il-fom tagħkom tkun vojta, anzi karikatura. Twaqqakom għaċ-ċajt u intom twaqqaw għaċ-ċajt l-Evanġelju. Il-Knisja llum qiegħda tistedinkom biex ma tibżgħux tħallu kollox u tagħtu ħajjitkom. U taf kif tagħmluha di billi tobdu. Mhux lili u mhux għall-wiċċi. Imma meta nitolbok tagħmel xi ħaġa, għamilha u jekk għamil żball, itlob lil Alla mqarja jolqotni b'ġebla ħaniġi b'sensija.
Tkellem imma kun leali. Illum il-mulej jilqa l-offerta ta'kom qudiem il-poplu qaddis tiegħu, qudiem il-familji ta'kom. Anke dawk li qegħdin isegwu lil ħaġa mill-ġenna. Is-sema jifraħ illum bl-għotja ta'kom. U jitolbu miegħi għal vokazzjonijiet biex il-Knisja ikollha futur fis-sagramenti li jibnu il-komunità, l-ewwel iż-żwieġ, imbagħad l-ordni sagri. Illum m'għadux l-istaġun li nitolbu biss għal sagrament wieħed li jibnu l-komunità dak tal-ordni sagri. Illum meta nitolbu għal vokazzjonijiet, hemm bżonn nitolbu għaż-żewġ sagramenti li jibnu l-komunità, is-sagrament ta' żwieġ nisrani li minnu aħna ħadna l-fidi tagħna, il-kol kemm aħna, mill-ġenituri tagħna, min-nanniet. U s-sagrament tal-ordni sagri. Inti ovvjament towni doqtom it-tnejn millum. Jina nitlobkom ħuti, l-għet nirringrazzakom ħafna tal-prezenza ta'kom hawnhekk tant sabiħa lil dawn l-irġiel tagħmlilhom kuraġġ kbir biex nitolbu għal vokazzjonijiet. Nitolbu biex il-Knisja tkompli timbena f'dar li tagħti glorja lill-Alla. Kollox se jkun faċli le inkun qed nidħak bikom, inkun qiegħed ningannakom, jekk inwedkom ħajja bla xkiel u bla taħbit. Taf x'inwedkom? Il-ferħ tal-Ispirtu Santu. Jekk intom taqraw il-qari mill-kap 13 tal-Atti tal-Apostli, tirrealizzaw li Pawlu, l-Apostlu missierna, u Barnaba, il-kollega tiegħu mbagħad iġġieldu daw għax għandna vekja storja. Imma sa dak il-ħin kienu għadhom jaħdmu flimkien. Għaddew ukoll minn taħbit kbir. Lejra, it-tixwix. Xejn ġdid fid-dinja, xejn ġdid. Imma fost dan kollu Luqa jitkellem ċarutont persekuzzjoni għajt. Id-disċipli imtlew bil-ferħ u bl-Ispirtu Santu. Dan nista' nwiedkom jien fisem il-mulej. Il-ferħ ta' min qed jaqdi u jagħti ħajtu, il-qawwa tal-Ispirtu Santu li llum tnissel fikom l-Ispirtu Qaddis tal-Qadi.
Eżis u lidna qabel tersqu biex tirċievu l-ordni ta' djakonat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li titlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom tiġu konsagrati għas-servizz tal-Knisja, bitqejjed ta' jdejja u bloti tal-Ispirtu Santu. Tridu intom bimħabba u umiltà taqdu l-uffiċċju ta' djakni biex tkunu ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u ta' ġid għall poplu nisrani. Tridu żommu l-misteru tal-fidi b'koxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna u xandru bil-fom u bl-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u t-tradizzjoni tal-Knisja. Lesti intom tħadnu ċelibat, tridu tħarsu minn dejjem dan il-proponiment tagħkom bħala sinjal tal-otisjieħ ta' ruħkom lil Kristu l-Mulej minħabba s-salbna ta' smewiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin. Tridu intom tħarsu u tħeġġu fikom l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li għalija se titlu. U f'dan l-ispirtu tiċċelebraw bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sigħat skont il-kondizzjoni tagħkom għal ġid tal-Knisja, anzi għal ġid tad-dinja kollha. Tridu intom issawru dejjem iżjed ħajjitkom fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jkollkom fidejkom il-ġisem u d-dem tiegħu. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassal tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu li jeżist lil Alla l-Missier li jista' kollox biex fil-ħnina tiegħu joġbu jsawwa bil-grazzja
tal-barka tiegħu fuq dawn il-qaddejja tiegħu li qed jaħtarhom għall-ordni tad-djakonat. Addisa Maria Om Allah, San Michiel, San Gabrielu, San Rafael, Angeli Addisa ta Allah, San Juan Battista, San Giuseppe, San Pietro, San Paul, Sant'Andrea, San Juan, San Giuda Taddeo, Santa Maria Maddalena, San Stefano, San Lawrence, San Vincenz, San Ephrem, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Giorgio, San Sebastian, San Cristoforo, Santa Perpetua o Santa Felicità, Santa Agnese, Santa Caterina d'Alisciandra, San Girgor, San Pio Ashra, San Giovanni Tlita Oshrin, San Paolo Sitta, San Giovanni Paolo Ittini, Santo Istin, Sant'Atanasio, San Basilio,
San Cirillu, San Metodiu, San Nicola, San Carlo Borromeo, San Benedetto, San Francesco, San Domingo, Sant'Ignazio Loyola, Sant'Antoninta Padova, San Juan Tassalib, San Francesco Saverio, San Massimiliano Maria, San Juan Maria Vianney, San George Preca, San Luigi Maria, Santa Caterina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Santa Teresa Benedetta, Santa Teresa da Calcutta, San Luigi Gonzaga, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, Intom addisin collata alla, Urihni namana, min kul deni, min kul dnub, mil mewt ta' dejjem, bl-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-qawmin tiegħek, bil-miġja tal-Ispirtu Santu, midin bin, mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisa, żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha
kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek. Birek lil dawn il-magħżulin tiegħek. Birek u qaddes lil dawn il-magħżulin tiegħek. Birek qaddes u ikkonsagra lil dawn il-magħżulin tiegħek. Ibad ħaddiema ġodda l-ħsad tiegħek. Ħati paċi u ftehim tassew lill-popli kollha. U riħnina ma' kull min mġarrab. Qawwina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ġesu iben Alla l-ħaj. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Il-qamulej Alla it-talb tagħna fil-ħina tiegħek wettaq fit-tjieba u blajnuna tiegħek dan li se nagħmlu bil-ministeru tagħna. Birek u qaddes lil dawn li fil-fema tagħna jidrilna li għandna noffruhom għal qadi tal-ministeri mqazza. Bi Kristu Sidna.
Kun maħna nitolbuk Alla li tista' kollox. Inti tagħti l-grazzi tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek, inti kollox iġġedded. Tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien b'ibnej Ġesu Kristu Sidna li hu l-kelma u l-qawwa u l-erf tiegħek. Inti l-Knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tanija b'kull xorta ta' grazzi, taqgħadha fir-rabta fl-imkien tal-ħafna membri tagħna u bl-Ispiritu Santu tagħmilha ġisem wieħed baqda tal-aġeb. Inta tija li tikber, tinfirex u toktor, hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk int waqqaft fiha ministeru qaddis, imqassam fit-3 gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek. Palma fil-bidu kont għażilt lil-uliet Levi biex jaqdu fit-tabernaklu imqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-apostli ta' ibnek imnebħin mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qaddi ta' kuljum, ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-tagħlim u x-xandir tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu u qiegħdu jdejhom fuqhom, ħallewlhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa ta' sliem fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagraw lilek bħala djakni ħajaqdu l-artali mqazza tiegħek. Ibad fuqhom nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwihom bis-7 doni tal-grazzja tiegħu ħalli jaqdu bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tagħhom. Jalla tikber fihom kull xorta ta' virtu, jimtlew b'imħabba safja, ikollhom ħerqa l-morda u għall-fqar, ikunu rżina fit-tħaddim tas-seta tagħhom, iħarsu l-bjuda ta' ruħhom u jimxu fuq it-tagħlim tiegħek. Ħatkun l-imġiba tagħhom xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajjithom iqandlu l-poplu qaddis tiegħek ħalli jsir jiġbahom. Għamel li jibqgħu sal-aħħar qawwijin fi Kristu, kuxjenza li jkollhom dejjem kelma ta' tifħir għalihom. U wara li fuq l-art ikunu għexu bħal ibnek, li ġi fostna mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi, ikun jistoqilhom imbagħad fis-sema isaltnu miegħu. U li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa int fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa int fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa int fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Jina nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh
U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellfhom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li f'dawn il-misteri tal-għajt jaqanqluna dejjem ħalli nrodulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sina. Il-mulej magħkom. Erfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar, issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jqafx jidħol għalina qudiemi. Għalhekk dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, id-medmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, bħal ħobs, rat il-ħajr, qassam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokoltana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum rid tagħmilhom Ministri tal-Knisja. Ftakar ukoll fil-kleru kollu tiegħek. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini mqaċċa Malla Marija, mal-Aru s-Saħħa San Giuseppe, ma' San Pawl missierna, San Tort Preka u ħudna l-Beati Maltin, l-Apostol l-Qadisin kollha li jgħetu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nifaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħalniex tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmien biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja.
ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jisroqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Nitolbu. Mulej inti r-raj tajjeb tagħna ixħed ħarsa taslim lejn il-merħla tiegħek. U jgħat fil-merat ta' dejjem in-naċ li fdejt bid-dem għażiż ta' ibnek li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nawgura mill-qalb lill-ommijiet kollha f'jum l-om, naseb tkun ħaġa sabiħa nagħtuhom ċabċipa kbira lill-ommijiet kollha. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Missa